Fl-ajruport f'Awwissu li għadda ġew irreġistrati qrib il-100,000 moviment tal-passiġġiera mix-xahar ta' qabel. Fis-sqarrija l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta spjega kif f'Awwissu għaddew iżjed minn 250,000 passiġġier. L-istatistika maħruġa mill-Mitjar Malti turi li f'Awwissu kien hemm ftit aktar minn 99,200 moviment tal-passiġġieri iżjed minn Lulju. Fit-tmien ix-xahar tas-sena kien hemm ftit aktar minn 252,000 passiġġier li jużaw l-ajruport. Kważi 170,000 moviment tal-passiġġieri ġew mis-swieq tal-Italja, ir-Renju Unit, il-Ġermanja, Franza u l-Polonja. L-Italja kienet l-aktar suq popolari fejn minn dan is-suq kien hemm iżjed minn 52,000 moviment tal-passiġġieri. L-aktar ajruport popolari li minnu kien hemm movimenti tal-passiġġieri kien dak ta' Frankfurt, fejn kollox kien hemm qrib 16,000 moviment tal-passiġġieri. F'Awwissu kien hemm ukoll kważi 2,700 moviment tal-ajruplani. L-ajruport spjega li l-ewwel ġimagħtejn ta' Awwissu kienu fost l-aktar biżla minn mindu l-ajruport reġa' fetaħ il-bibien tiegħu għal titjiriet kummerċjali fl-ewwel ta' Lulju. F'Awwissu kien hemm qrib l-460,000 post disponibbli fuq titjiriet minn u lejn il-Mitjar Malti matul ix-xahar ta' Awwissu kollu. Dan ifisser li għad minn ix-xahar tas-sena l-persentaġġ ta' postijiet okkupati qabeż il-50%. Organizzazzjonijiet tal-avjazzjoni u l-ivvjaġġar appellaw għal aktar koordinazzjoni sabiex tinkiseb iżjed fiduċja fost il-konsumatur ħalli jkompli jiżdied l-ivvjaġġar.